L-establishment Nazzjonalista kompla bl-attakki tiegħu fil-konfront tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci ftit wara li ħadet l-ewwel doża tal-vaċċin għal COVID-19. L-eks Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qal li mn'alla kienet is-sieħba tiegħu Kristina Chetcuti li kitbet fuq Charmaine Gauci. Bil-kliem The Power of the Pen, Simon Busuttil tax jifhem li Kristina Chetcuti waslet biex lil Charmaine Gauci ġabitha f'posta u ħadet it-tilqima. Fuq il-medja soċjali kiteb ukoll Wayne Hewitt, esponenti ieħor tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li jinsab wara Bernard Grech. Hewitt li għajjar lil Tadalija bħala erba' tiqtates attakka lil dan l-istazzjon u rrimarka wkoll li Professur Charmaine Gauci obdiet lil Kristina Chetcuti ta' Simon Busuttil. Għalli misna nirringrazzjaw lil Kristina Chetcuti tal-Supretendent tas-Saħħa Pubblika ħadet il-vaċċin. Intant anki l-kap tal-oppożizzjoni ddeventa lil Chetcuti quddiem l-attakk tal-esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista fuq Charmaine Gauci. Wara li Kristina Chetcuti qalet li l-Professur Gauci missa tmur tixrob ix-xampanja u tħalli l-proċess tat-tilqim f'idejn ħaddieħor. Bernard Grech attakka lis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika. Mela, jiena li smajt li qalet propju Kristina Chetcuti hija li Charmaine Gauci missa ħadet it-tilqima biex tkun tista' tagħti eżempju lin-nies hemm barra, bħalma għamel il-President. Fuq suġġeriment insolenti li Charmaine Gauci tintefa' tixrob ix-xampanja, qabel ukoll id-deputat ta' Bernard Grech, Jason Azzopardi. Il-war nofsinhar tajjeb, Dr. Azzopardi. Taqbel ma dak li qalet Kristina Chetcuti l-bira f'dan l-artiklu fuq il-Professur Charmaine Gauci? Mhux suġġeriment ħażin, iva. Bernard Grech kompla b'lingwaġġ li jitfa' dubji serji dwar il-vaċċin innifsu kif propju kitbet Kristina Chetcuti. Għandi nifhem illi allura jekk dal-vaċċin huwa tajjeb kif fil-fatt tgħidilna Charmaine Gauci. Intant fl-isfond li l-Professur Charmaine Gauci ħadet l-ewwel doża tal-vaċċin, il-Prim Ministru Robert Abela nnota kif waqt pandemija l-Oppożizzjoni moħħa f'attakk fuq is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika u li tifraħ għax obdieta. Ikkummenta l-eks kap tal-Oppożizzjoni issa darba u ftaħar li ġabha f'posta lis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika. Tafu għaliex? Għax ħadet il-vaċċin. Sajna lil Simon Busuttil nifmu illi qatt ma kellu rebħiet f'ħajtu u għalih kienet rebħa din. Illi bil-kummenti illi għamlu ftit tal-jiem qabel irnexxielhom iġibu lis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika f'posta.